Ġurnata dedikata għat-tagħlim ta' lingwi differenti fil-Giovanni Kurmi Higher Secondary tan-Naxxar. Inizjattiva li ttieħdet deċiżjoni tal-iskola flimkien mal-Kampanja Nazzjonali tal-Lingwi. Dan għaliex jirriżulta li l-popolarità tal-lingwi fl-iskelet tonqos bi studenti jażlu suġġetti oħra. Għalhekk studenti tar-reba' sena sekondarja minn skel madwar Malta ġew mistiedna jattendu għal din l-attività biex ikollhom għarfien aħjar tal-lingwi u l-benefiċċji marbuta mat-tagħlim tagħhom. Kif spjegat il-koordinatriċi tal-Kampanja Nazzjonali għal-Lingwi Felicien Vassallo Gawċi. Bħalissa qegħdin għaddejjin kampanja nazzjonali biex nippromovu l-lingwi barranin. Nemmnu fl-importanza tal-lingwi barranin minħabba l-mobilità, kif għattajjeb inti aħna tnejxu f'dinja globalizzata, l-opportunitajiet ta' xogħol u anke biex inkunu dejjem iktar kompetittivi. Fl-iskola ġew armati numru ta' mwied b'tarif fuq il-lingwi offruti ewlenija fosthom il-Ġermaniż, it-Taljan, l-Ispanjol, il-Franċiż u l-Arbi. L-attività ntlaqat tajjeb ħafna mill-istudenti. Anka jien bħali li jien għandi l-Arbi u Franċiż, jiena minn Arbi ġifieri naf ħafna l-Arbi u dak għal għażiltu ġifieri. U jgħinuk ħafna għal qoddim anka biex toħroġ barra minn Malta, tibda tkomunika ma' ċertu nies oħra tmur biex taħdem barra minn Malta. Ma b'sarx kemm hawn xogħlijiet daqshekk bil-lingwi u llum irrealizzajt kemm hawn xogħlijiet b'lingwi differenti. X'tib ta' xogħol qed taspira hekk li jkollok relatat mal-lingwi? Għadni mhux ċerta xew ħafna għażla ma viċin it-turisti sabiħ ukoll. Is-Sur Mast Gejtano Kalleja qal li din l-iskola tgħin l-istudenti jibdew jitalmu l-lingwi f'livell bażiku, iżda bil-possibilità li jkomplu javvanzaw u jiksbu karriera relatata mal-lingwi. Ġifieri mhux neċessarjament wieħed irid ikollu degree f'lingwa, imma anke jekk ikollu il-bażi, jkollu low level u mbagħad ikun jista' jimxi għall-intermediate u lej level, illum il-ġurnata jeżistu ħafna opportunitajiet biex dak li jkun jista' jkompli l-karriera tiegħu. L-enfasi fuq il-lingwi tissir madwar l-iskel kollha f'Malta u Għawdex fid-dawl li hemm bżonn ta' aktar ħaddiema barfien tiżjed minn 2 lingwi.